Il-President ta' Malta George Vella segwa l-proċess tal-istampar tal-pubblikazzjoni Tissir mill-qalb ftit jinbiss qabel ma toħroġ għal-beħ bris il-Malta Community Chess Fund. It-tema mażula għall-aħħar edizzjoni ta' Tissir mill-qalb f'din il-presidenza hija id-diplomazija u l-gastronomija illi jfisser kif l-ikel jista' jiżewwa mal-esperjenzi ta' diversi ambaxxaturi u allura il-pajjiżi varji li jkunu ġejjin minnhom. Il-President ta' Malta George Vella irringrazzja lill-ambaxxaturi u l-kummissarji u għal-residenti f'Malta għal kontribut kbir tagħhom permezz ta' riċetti tipiċi mill-pajjiżi tagħhom. Huwa qal li b'dawn ir-riċetti nkunu nistgħu nifhmu iktar lil xulxin u napprezzaw aħjar il-wirt kulturali u gastronomiku ta' pajjiżi differenti madwar id-dinja. Il-koordinatur tal-ktieb Paulino Xkembri qal li Tissir mill-qalb din is-sena jinseċ l-ikel u l-kultura flimkien b'ġabra ta' riċetti tradizzjonali minn pajjiżi li forsi qatt mu se jkollna l-opportunità li nżuru. Dan hekk kif il-ktieb jiġbor riċetti minn 20 pajjiż differenti, il-kol magħmula minn ingredjenti li nsibu fi ħwienet lokali. Tissir mill-qalb 2023 li din is-sena għandu dera ġdida qed jiġi stampat bil-Malti u bl-Ingliż u se jkun għall-beħ mill-uffiċċji tal-Malta Community Chess Fund, mill-Kitchen Garden u minn ħwienet varji. Il-President George Vella u s-Sinjura Vella se jkunu qed jiffirmaw kopji tal-ktieb Tissir mill-qalb nhar is-Sibt 9 ta' Diċembru bejn il-11 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar.